Il-ħadd 6 ta' Marzu se tkun qed titella l-isport Malta Charity Marathon li se tkun qed issir flok il-Maratona ta' Malta. Din il-maratona se titella minn Sport Malta bil-kollaborazzjoni ta' Transport Malta wara nuqqas taqbil fuq ċertu partijiet tar-rotta. Iċ-ċermen eżekuttiv ta' Transport Malta Joseph Buġeja u l-uffiċjal ta' Transport Malta Clint Taxisa spiegaw x'wassal l-organizzazzjoni ta' maratona ġdida. Ġifri xu għandna kien li naraw l-maratona issir mingħajr ma neffettwaw it-traffiku ġenerali tal-pajjiż. Eżempju li tajt huwa it-trasport pubbliku, ġifri aħna ma nistgħux li qed nippromuvu trasport pubbliku mbagħad għan-numru ta' sigħat nelliminaw ma 13-15 il-istejġ tal-karozza u maratu servizz, ma nistgħux nelliminaw il-faċilità tal-pubbliku ġenerali li mhux involut fil-maratona u jkun ikollu nuqqas il-messaġġ ta' toroq. Allura aħna ridna li l-atleti jitlu lejber Kirkara fejn it-triq kienet se tkun magħluq għalihom, se jduru ma' Flerdeli fejn it-triq kienet se tkun magħluq għalihom, ħajibqgħu niżlin Kerin Road l-istess it-triq tibqa' magħluqha u joħorġu jerġgħu ġew Marsa ħamru bypass fi triq ġdida li għamlet infrastruttura Malta fejn il-ġnien ta' Santa Venera u kienu xorta se jerġgħu jispiċċaw ġew Marsa ħamru bypass. X'għamilna tawwalna r-rotta li kien aħjar inċentiv għall-organizzatur imma fl-istess ħin ħallejna wkoll lill-karozzi għaddejjem minn fejn l-MFSA b'aktar safety. Il-kap eżekuttiv ta' Sport Malta, Mark Kutajjar, qal kif bħala Sport Malta ma xtaqitx li din il-maratona, avveniment ewlieni mistenni minn diversi atleti ma jsirx. Għalhekk Sport Malta daret fuq l-assoċjazzjonijiet reġistrati magħha biex din il-maratona tittella bl-aktar mod professjonali wkoll. Issa l-verżjoni ġdida tal-protokoll li tħabbret il-ġimgħa l-oħra mill-awtoritajiet tas-saħħa, inti tista' tkun ikollok numru kemm trid li jipparteċipaw, basta jkunu vaċinati u basta fl-istart jitilqu 100-100. Allura aħna ħajkonna bibs b'kuluri differenti u separati fl-istart sabiex ikunu jistgħu jibdew 100-100, l-atleti ħajkunu kollha ċċippjati biex ħin titlaq inti ikun il-ħin tiegħek li mbagħad eventwalment fil-finish jiġi korrekt it-time.